Is-soktat il-ħidma tal-Gvern u s-settur privat fil-qasam tal-loġistika, alternattiva tkabbir tal-Port Ħieles bil-metodu tradizzjonali kif nafuh illum. Il-Malta Enterprise qed taħdem biex jiġu identifikati siti oħrajn f'Ħalfar bilan li fi żmien li ġej pajjiżna jkun trasformat ukoll f'ċentru tal-loġistika fil-Mediterran, filwaqt li dalwaqt se toħroġ is-sejħa l-proposti. One News tkellem mal-Ministru Chris Cardona li spjegalna dwar ix-xogħol li qed isir f'dan is-settur. Ħanibdew l-ewwel request for proposals għal post ġo Ħalfar li huwa post pjuttost kbir, identifikajna il-groupage section fil-Ħalfar stess bħala l-ewwel fażi biex ngħidu hekk tal-loġistika, iddiskutejna mal-stakeholders kollha, maħniex qegħdin neskludu li jkun hemm hubs loġistiċi oħrajn. Dawn id-dettalji ngħataw fl-laqgħa bejn il-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi Żgħar Chris Cardona u kumitat imwaqqaf mill-Kamra tal-Kummerċ biex jiffoka fuq il-loġistika. Il-Kamra tal-Kummerċ qed tħares il quddiem għal dan iċ-ċentru tant li wafqet kumitat apposta. Għal aktar tarif dwar għalfejn sar dan tkellimna maċ-Chairman Robert Aquilina u l-persuna li qed jieħu ħsieb l-operat tiegħu. Il-loġistika dejjem kienet importanti għal Malta. Ma ninsewx Malta fejn fin-nofs tal-Mediterran. U bħalissa qed isir move ħafna fuq il-loġistika kif nistgħu nimpruvjawha u ċ-Chamber li dejjem hija forefront u dejjem pożittiva illi nħass li jsir kumitat specifically għall-loġistika biex inkunu nistgħu nagħtu l-fema tagħna u nagħtu wkoll il-parir tagħna fuq dak suġġett interessanti ħafna. Matul il-laqgħa Aquilina qal kif għall-Kamra tal-Kummerċ il-loġistika mhix sempliċement il-Port Ħieles, iżda l-aspirazzjonijiet huma li l-operati tagħna, speċjalment dawk fil-manifattura, jibdew joperaw fuq modelli simili ta' Dubai.